L-awtorità tal-ippjanar fetħet l-iskema Restawra Dare Kull Villaġġ din id-darba r-reġjun tat Tramuntana. L-iskema ta' riġenerazzjoni tal-wirt mibni hija mirata lejn ir-restawru t-titjib ta' binjiet storiċi fih dan żoni ta' konservazzjoni urbana, il-UCAs. F'din l-iskema huma eleġibbli l-lokalitajiet tal-Mellieħa, l-Imġar, Mosta, Naxxar, San Pawl il-Baħar, Ħattart u Ħalbalzan. Il-finanzjament ikopri 100% tal-ispejjeż eleġibbli, inkluż ix-xogħol tal-idejn, materjali u l-kiri tat-tamir soġġetti għal limitu massimi sa 15,000 euro għal binjiet storiċi fih dan il-UCAs, sa 100,000 euro għal binjiet skedati ta' grad wieħed u sa 50,000 euro għal binjiet skedati ta' grad 2. F'każ ta' binjiet skedati b'aktar minn sit wieħed, sidin individwali jistgħu jikkwalifikaw sa 15,000 euro kull wieħed. B'kollox f'din l-iskema hemm allokati 3,500,000 euro u tnedija tagħha segwi s-suċċess tar-reġuni preċedenti li ilhom jinfetħu kull xahar minn Jannar li għadda. B'kollox l-awtorità tal-ippjanar allokat total ta' 32 miljun euro fuq livell nazzjonali għal din is-sena. Bila li tippromuovi r-riġenerazzjoni sostenibbli ta' żoni urbani storiċi. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Johan Buttigieg qal li r-Restawra Dare Kull Villaġġ hija skema li tħares lejn il-ħarsien tal-identità u l-karattru tal-villaġġi storiċi. Qal li r-rispons qawwi li der minn kmieni għar-reġuni kollha huwa inkoraġġanti u jikkonferma l-importanza li n-nies jagħtu lill-kura tal-binjiet storiċi fil-pajjiż. Intqal li kif seħħ fl-applikazzjonijiet preċedenti lotjiet se jingħataw fuq il-bażi ta' first come, first served. Barra minn hekk l-espressjonijiet ta' interess se jiġu konsidrati skont l-ordni tas sottomissjoni tagħhom. L-Awtorità tal-Ippjanar tirriserva dritt li tagħlaq l-iskema la darba l-baġit allokat jiġi eżawrit. L-applikazzjonijiet jibqgħu jintlaqgħu sa 27 ta' dan ix-xahar.